Sit ta' stabiliment tal-ikel f'Marsa Skala nata libertà provizorja wara li fl-istess ristorant instabet droga kannabis, kokaina, reżina tal-kannabis u mal-235,000 euro fi flus kontanti. Meta l-pulizija kienu fil-post mhux biss sabu persuni li kienu fuq ġewwa waqt li abbużaw mid-droga, iżda wkoll baqgħu ġejjin aktar klijenti jfittxu droga. Fid-dawl ta' dan is-sit Patrick Policino ta' 54 sena, residenti ħaż-Żabbar, ġie akkużat bit-traffikar ta' droga kif ukoll ħasil ta' flus kif instab li ma kienx iddikjara t-taxxa għal 3 snin sħaħ. Minkejja l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni, il-Maġistrat Gabriel Lavella tagħtu l-libertà provizorja bil-kondizzjoni li jiffirma kuljum fl-assa, iħallas depositu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Dan apparti li l-assi tal-akkużat li jaqbżu s-somma ta' kważi 14,000 euro ġew ifriżati. L-akkużat kellu lill-avukati Franco De Bono, Amadeus Kakija u Marion Camilleri bħala l-avukati difensuri tiegħu. Uffiċjal tal-Pulizija spiċċat midruba wara ġlieda li qalaw żewġ tfajliet Ukreni fi stabiliment tad-divertiment f'Paċevil. L-Ukreni residenti ta' Xbiex Julia Parashishin u Kristina Trofimenko ta' 24 u 25 sena rispettivament kienu akkużati li kienu fis-sakra u qalaw kommozzjoni meta kienu se jinħarġu mill-klabb. Mal-wasla tal-pulizija waħda minnhom fajret daqqa ta' sieq u laqtet lil pulizija fl-istonku, sofrit ukoll ġrieħi fida. Quddiem il-qorti huma ammettew li attakkaw, insultaw u għeddew uffiċjal tal-pulizija li resistew l-arrest bi vjolenza li mobdewx ordnijiet leġittimi u li kisru l-paċi pubblika. Wara li talbu skuża u qalu li jiddispjaċihom dwar dan l-inċident, il-maġistrat tagħhom il-ħelsien mill-arrest b'libertà kundizzjonata għal 3 snin.